L-awtoritajiet Ġermaniżi se jkunu qed iresqu talba l-qorti sabiex it-tfal Ġermaniżi li nstabu f'appartament f'Marsalforn jintbagħtu lura pajjiżhom. Ikkonferma dan il-kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni għas-Servizzi tal-Ħarsien Soċjali Alfred Grixti li żied jgħid li l-awtoritajiet Maltin qegħdin f'kuntatt ma' dawk Ġermaniżi. Il-każ tqajjem fi 17 ta' Ġunju meta l-Pulizija kienu infurmati li kien hemm tifel jiġġerra waħdu falqa f'Marsalforn. Dan wassal lill-Pulizija l-appartament ta' Markus Bergfeld u Martu Sonja li jmexxu il-Fondazzjoni Chalk Circle. Fl-appartament tal-koppja Bergfeld instabu 5 tfal, it-tlet ommijiet tagħhom li waħda minnhom għandha 5 xhur tqala kif ukoll waħda mill-ommijiet. Il-Pulizija kkuntattjaw l-Aġenzija Appoġġ u Child Protection Services ħadu l-każ f'idejhom. Mal-ewwel it-tfal ġew impoġġin ġewwa safe house ħalli ma jibqgħux f'riskju potenzjali. Hemm carers professjonali magħhom 24 siegħa kuljum. Kienet ingħatat l-impressjoni li l-Fondazzjoni Chalk Circle kienet tagħti kien lill-ommijiet imsawta, imma jidher iktar li tagħti rifuġju lill-ommijiet li jkunu jridu jevitaw li wliedhom jispiċċaw f'idejn il-Youth Welfare Office tal-Ġermanja. Fil-fatt, l-investigazzjoni mistennija tidħol dwar il-leġittimità ta' din il-fondazzjoni. Dawn il-Ġermaniżi qed isostnu li fil-Ġermanja is-servizzi jistgħu joħdulhom lil uliedhom ma' rapport mingħajr spjegazzjoni jew investigazzjoni. Grixti qal li mhux fid-dover tiegħu jiġġudika l-ħidma ta' pajjiżi oħra, imma jaħdem skont il-liġijiet ta' pajjiżna. Jekk it-tfal ma kinux f'kondizzjoni tajba u jekk il-ġenituri ma kinux f'kondizzjoni li jindukrawhom, ovvjament aħna l-ewwel ngħinu tfal ngħinu wkoll il-ġenituri, ġifieri jekk għandhom bżonn għajnuna naraw illi tingħatalhom, però jekk imbagħad jinstab li kien hemm xi ksur tal-liġi l-affarijiet ikollhom jieħdu l-kors tagħhom. Barra minn hekk il-Gazzetta Torċa tgħid ukoll li żewġ ommijiet li nsabu f'dan l-appartament ibatu minn problemi mentali.